325,900 resident f'Malta għandhom European Health Insurance Card valida. F'Malta li HIC tieħu ħsieba t-taqsima tal-finanzjament tal-kura tas-saħħa. TVM News tkellem mad-direttur Michelle Gallia. Il-European Health Insurance Card li HIC, il-kartuna l-blu kif isibuha ħafna, tkopri l-bżonnijiet mediċi tiegħek meta tkun barra. U jkollok bżonn kura urġenti meta tkun barra. Aħna dejjem ngħidu ma tridx taqta' biljett ieħor u tiġi lura biex tirċievi l-kura. Li HIC tagħtik aċċess għal kura medika urġenti fi kwalunkwe sptar pubbliku Ewropew bl-istess kundizzjonijiet taċ-ċittadini ta' dak il-pajjiż, inkluż fil-ħlas dovut. Il-kard ma tkoprix kura fi sptarijiet privati, kura medika mhux urġenti, l-ispejjeż ta' ripatrijazzjoni u servizzi li l-pajjiż partikolari ma jipprovdix bl-ħlas liċ-ċittadini tiegħu. Is-sena li għaddiet kienu 1540 il-Maltin li użaw li HIC fi sptarijiet pubbliċi fl-Ewropa. Għalihom inħareġ kont taqrib il-miljun euro li tħallsu mill-Gvern Malti. Mill-banda l-oħra, fl-2025 kien hemm il fuq minn 10,400 ċittadin Ewropew li ppreżentaw li HIC għal kura medika li rċevew fi sptarijiet pubbliċi waqt li kienu fi żjara f'Malta. Is-servizzi mogħtija lil dawn iċ-ċittadini sarfu f'kont illa qabeż il-5 miljuni u li tħallas lil Malta mill-gvernijiet tal-pajjiżi rispettivi. Bir-Renju Unit destinazzjoni favorita mal-Maltin u bil-kontra, Michelle Gallia konfermat li wara Brexit dal-arranġament għal finanzjament tal-kura tas-saħħa baqa' fis-seħħ. Saru ħafna trattati meta l-Ingliżi ħarġu mill-Unjoni Ewropea. Waħda mill-agreements li kien hemm hija li aħna bħala Ewropew nistgħu nibqgħu nippreżentaw il-European Health Insurance Card fi sptarijiet fl-Ingilterra. U meta jiġu l-Ingliżi u Malta, jew inkella f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea, għamlu l-GHIC. Id-direttur tal-finanzjament tal-kura tas-saħħa qalet li hemm soluzzjoni wkoll għal każi fejn persuna tiġi bżonn li HIC u tinduna li tilfet il-kard jew nesiet toħodha magħha barra l-pajjiż. Ikolna madwar 80 każ minn dawn illi nies imorru barra jew jinsew joħduha magħhom jew inkella jitilfuha, eċetera, eċetera. F'dak il-każ l-ewwel ħaġa ikkuntattjawna mill-ewwel. Spjegat li f'dawn il-każi huma jipprovdu gwida għal arranġamenti alternattivi li hemm u li jħallu li ċittadin bl-istess riżultat daqs li kieku kellu l-kard f'idejh. L-applikazzjonijiet għal HIC jintlaqgħu fl-Entitlement Unit li topera mill-isptar sal-luqa b'mezzi elettroniċi jew il-mobile app. It-tiġdid tal-HIC qed isir b'mod awtomatiku. Meta tiskadi, il-persuna tirċievi l-kard il-ġdida bil-posta u minn ftit ta' snin l-hawn li HIC qed tinħareġ ukoll b'mod awtomatiku lit-tfal minn ftit wara t-twelid.